paċi u ġid ħbib tiegħi. Min tassew għandu għal qalbu lil Ġesu, min tassew iħobb lil Ġesu u huwa ta' Ġesu, allura jeħtieġ li jobdi il-kmandament tal-imħabba li sejrin nisimgħu f'dan is-sitt ħadd ta' żmien tal-Għid. Propju fil-Vanġelu skont San Ġwan sejrin nisimgħu li Ġesu jgħidilna biex inħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. U l-forza ta' dan il-kmand qiegħed sewwa sew fil-kelma kif. Aħna rridu nħobbu lil xulxin mhux kif ifettlilna moħħna, mhux kif naraw aħna skont l-opinjoni tagħna, imma kif ħabna Ġesu. U kif ħabna Ġesu? Ġesu ħabna hekk, ħbib tiegħi, minxur imdendel fuq is-salib għal wiċċi u għal wiċċek. Dik hija l-vera imħabba li wieħed iħobb u jħobb b'xejn mingħajr ma jistenna xejn lura. Propju l-mentalità tad-dinja hija ħokk li dari u jiena nħokklok tiegħek. Ġifieri jiena nagħmillek pjaċir imma nippretendi nistenna li inti terġa' trott dak il-pjaċir li nkun għamiltlek. Imma Alla mhux hekk jaħsibha. Ġesu illum se jerġa' jenfasizza il-komandament tiegħu biex inħobbu lil xulxin kif ħabna huwa. Ħbib tiegħi niftakar darba kien hemm wieħed raġel ta' xi 80 sena li mar ġol poliklinik biex ineħħulu l-punti li kellu f'sebgħu il-kbir. U meta daħal u mar fir-reception lin-ners qalilha biex kemm jista' jkun ma ddumx għax fid-disa kellu appuntament ieħor. U n-ners qaltlu għandek xi appuntament ma' xi tabib? Alla le ners. Alla ma jiena kuljum fid-disa immur id-dar tal-anzjani għax għandi l-mara tiegħi hemmhekk. U nieħu il-breakfast magħha. U din in-ners saqsietu dwar saħħet il-mara. Alla l-mara tiegħi tbati bl-Alzheimer disease. U allura għalkemm hija ma tafnix, imma jiena xorta waħda immur kuljum fid-disa għax tistennini u nieħu l-breakfast magħha. Allura din ners qaltlu, allura billi tmur xi ftit tard ma jimpurtax għax ma tarfekx, ma tafx li inti żewġa, imma dan dar fuqha tbissmilha u qalilha għandek raġun ners, hija il-mara li ma tafnix, ma tarafnix u dan ilu diġà 5 snin. Alla ma jiena narafha, imma jien naf minni hija l-mara tiegħi. U għalhekk immur kuljum nieħu l-breakfast magħha ħalli nkun viċin tagħha. Din in-ners u bib tiegħi meta semetu jgħid hekk, qabżitilha dema minn għajnejha u daret fuq qaltlu mhux li kien jiena insib din it-tip ta' mħabba. Ekku ħbib tiegħi, dan ir-raġel fehm sewwa sew il-kelma ta' Ġesu. Ġesu li għalinna biex inħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jiena. Li nħobbu lil xulxin b'xejn mingħajr ma nistennew xejn lura. Propju din l-imħabba normalment aħna nsibuha fl-ommijiet. Propju l-ħadd li ġej jekk Alla jrid sejrin niċċelebraw jum l-Omm, Mother's Day. U propju l-Omm hija dik il-kreatura li hija tħobb u tagħti u toqgħod l-aħħar mingħajr ma tistenna xejn lura. U għalhekk ħbib tiegħi inħeġġiġkom ħafna biex f'dan il-ħadd nitolbu bil-qalb għall-ommijiet kollha. Għall-ommijietna jekk huma mejtin biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem, dawk ħajjin ħalli jagħtihom is-saħħa biex ikomplu jitħabtu mal-familja. Fil-waqt li nixtieq nuħu l-okkażjoni ħalli nawgura lill-ommijiet il-festa t-tajba. Nixtieq f'isem il-Knisja nirringrazzjakom tal-ħidma fejjieda li intom tagħmlu fih dan il-familji tagħkom. Tislijiet mill-Kunventana tal-Kabuċċini ta' Raba Tgħawdex ħbib tiegħi. Paċi u ġid. Bħal dejjem stay safe, saħħit u kunu imbirkin.